Is-sitwazzjoni ta' nuqqas ta' riżorsi umani fih dan il-korp tal-pulizija għadha fis-seħħ tant li iktar ma jmur iktar tidher li qed tmur allar. Bil-korp tal-pulizija mhux ilaħħaq mal-ammont ta' xogħol li l-membri tal-korp qed jaffaċċjaw ta' kuljum. Din is-sitwazzjoni ġiet konfermata mill-Ispettur Markent Nimerċieqa f'intervista li tal il-The Malta Independent fejn qal li anke l-iskwadra ta' kontra d-droga qed tesperjenza sfidi kbar, entità li ma' żmien qed tesperjenza żieda fil-każijiet ta' droga. Fil-fatt rapporti mill-Europol u mill-European Monitoring Center for Drugs and Drug Addiction iwrew żieda qawwija ta' droga fl-Ewropa b'miljuni jintefqu fuq id-droga ta' kull sena. L-Ispettur Merċieqa annota li d-domanda droga f'pajjiżna hija għolja. Fil-waqt li l-kannabis hija l-aktar droga preferuta f'diversi pajjiżi, inkluż f'Malta, segwita mill-kokaina, l-eroina u d-drogi sintetiċi. Huwa qal li f'Malta huwa illegali li jkun hawn organizzazzjonijiet li jipproduċu u jbijaw id-droga, iżda rrimarka li d-droga tista' tasal f'Malta bħala kutrabandu b'diversi modi. Mistoqsija l-età meta n-nies ikunu esposti għad-droga ix tonqos, Merċieqa qal li fil-passat drogi bħal kokaina, eroina, kannabis u drogi oħra sintetiċi kienu jiswew ħafna flus. Iżda llum il-ġurnata drogi saru aktar aċċessibbli u affordabbli u bekk iż-żgħażagħ spiċċaw esposti għal iktar sustanzi. Merċieqa qal li pajjiżna għandu liġijiet stretti u b'saħħithom kontra droga, pieni li kapaċi waslu sabiex wieħed jeħel omor il-ħabs. Merċieqa tkellem dwar l-aktar drogi inkwetanti għall-pulizija li waħda minnhom hija drogi sintetiċi peress li l-effetti tagħhom huma differenti minn dawk ta' droga tradizzjonali u jagħmlu ħsara kbira lis-saħħa tal-individwi li jaħduhom. Mistoqsi jekk żdiedux il-każijiet ta' drogi sintetiċi f'Malta, Merċieqa qal li l-pajjiż għadu aktar fin-naħa tradizzjonali u fil-fatt l-użu ta' drogi sintetiċi fl-aħħar snin baqa' stabbli.